Tfajla ta' 18-il sena soffri ġieħi gravi f'inċident li fih kienet passiġġiera. Għal-ħabta ta' 9:30 ta' 3 filgħaxija karozza ta' tip Fiat 600 misjuqa minn ġuvni ta' 21 sena mill-Ħamrun ħabtet ma' bawżer tal-ilma fi triq Diċembru 13 fid-direzzjoni li mill-Blat tal-Bajda tagħti lejn il-Marsa. Il-3 persuni fil-karozza, jiġifieri x-xufier, it-tfajla u passiġġier ieħor ta' 19-il sena mill-Ħamrun, ittieħdu l-isptar. Ix-xufier u l-passiġġier ieħor sofrew biss ġrieħi ħfief. Olandiż jinsab fil-periklu tal-mewt wara li kien involut f'inċident fit-triq Testa Ferrata f'Taxbiex. Għal-ħabta ta' 3:15 tal-4 filgħodu l-Olandiż tilef il-kontroll tal-mutur tiegħu tat-tip Piaggio Runner. Min hemm ittieħed l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza. L-investigazzjoni tal-Pulizija għaddejja fil-waqt li nħattru diversi esperti biex jassistu f'inkjesta maġisterjali.